Inselmilkom. Illum l-erba' 27 ta' Jannar. Nilqakom għal-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Andrew Xkembri li ġie ordnat saċerdot 5 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jirrakkonta lid-dixxipli il-parabbola tal-bidwi u ż-żerriegħa. Mulej, għamel li l-qalb tagħna tkun dejjem lesta biex tilqa' l-kelma tiegħek sabiex tammar fina u nagħmlu ħafna frott f'ismek. Isem tal-Missieru, tal-Eben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'riġlejn l-artal ninsabu preżenti biex minn dan l-istess artal aħna nitlu f'relazzjoni ma' dan Alla li tant iħobbna u l-imħabba tiegħu tidher ukoll fil-kelma li jagħtina kuljum imma wkoll fl-Ewkaristija. Kuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħniċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini lill-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex f'isem ibnek il-Għażiż inkatru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lill-Lut. Ħuti, kull qassis ieħor imur kuljum biex jaqdi l-ministeru tiegħu u joffri u jerġa' joffri l-istess sagrifiċċju bla ma jistgħu qatt ineħħu dnubiet. Imma Kristu wara li offra sagrifiċċju wieħed għad-dnubiet għata l-dejjem fuq in-naħa tal-lemin ta' Alla. Fej qiegħed jistenna sa mal-għedewwa tiegħu jitqiegħdu mirfess taħt rijlejh. Għasu b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem lil dawk li huwa jqaddes. Dan jiġżuna l-Ispiritu nnifsu għax wara li qal dan hu l-patt li jiena nagħmel magħkom wara dawk il-jiem jgħid il-mulej inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'qalbhom u f'moħħhom niktibhom. Qal ukoll, dnubietkom u ħtijietkom ma niftakarhomx aktar. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dnubiet, ma hemmx għalfejn issir aktar l-offerta għad-dnubiet. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Għas-salm responsarjali ngħidu flimkien. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi. Oqgħod fuq l-eminti, sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfess taħt rijlejk. Ngħidu flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion. Kemm f'nofs l-dewwa tiegħek. Ngħidu flimkien, inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek.
Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza. Sa ma qabel is-sebb bħal nida jien nissildek. Ngħidu flimkien, int qassis sal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobx bih. Int qassis sal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu flimkien, inti qassis sal dejjem bħal Melkisedek. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu raġa beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġebret madwaru kotra kbira, hekk li kellu jitla bil-qiegħda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U qatt jallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli u fit-talim tiegħu qalilhom: isimgħu. Darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li hu jiżra xi żerrijat waqgħu fil-mogħdija, ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kinitx fonda. Meta mbagħad telet ix-xemx inħarqu nixfu billi ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott m'għamlux. Oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar u min għamel 30, min 60 u min 100. U qal: min għandu id-dnejn biex jisma' ħajjisma'. Meta kien waħdu dawk ta' madwaru flimkien ma' 12 resqu jitolbuh ifissilhom il-parabboli u qalilhom: lilkom ngħatat il-misteru tas-saltna ta' Alla, imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-parabboli, ħalli jħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, li ma jbidlux ħajjithom u jaqilgħu il-maħfra. U qalilhom: din il-parabbola m'intomx tifhmuha, mela kif se tifhmu l-parabboli l-oħra kollha? Dak li l-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-mogħdija fejn inżeret il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtafilhom il-kelma li nżeret f'qalbhom. Dawk li jinżeraw f'art kollha blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqawha bil-ferħ imma għeruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta mbagħad jiġi fuqhom l-awġ jew isibu minħabbathom minħabba l-kelma mala jitfixklu. L-oħrajn inżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu il-kelma, iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda l-ħwejjeġ oħra jitlu fihom u joħnqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk imbagħad li jinżeraw f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma, jilqawha u jagħmlu l-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Il-kelma tal-mulej. Tifili lilek Kristu. Silta maqsuma f'żewġ partijiet importanti.
Għandna il-bidu li jagħti il-kuntest ta' fejn Ġesu qiegħed jitkellem, fejn qiegħed jgħallem, fejn qiegħed jgħid din il-parabola. Mbagħad il-parabola kważi maqsuma fi tnejn. Jindirizza l-ewwel għal dawk li kienu hemm preżenti, dawk li riedu jisimgħu. Forsi marru hemmhekk kurzità, forsi marru jaraw min kien dan Ġesu, forsi rridu jisimgħu il-kelma tiegħu. Imbagħad it-tieni parti dawk ta' ġewwa flimkien mal-Apostli riedu tassew jitlu aktar fid-dettall, riedu lil Ġesu ifissrilhom din il-kelma. Kull darba li niġi biex nirrifletti fuq din is-silta moħħi dejjem joħodni f'mument partikolari tal-ħajja nisranija, propju fil-bidu tal-ħajja nisranija, fil-mument tal-mamudija. Parti mir-rit tal-mamudija għandna dak li jissejjaħ ir-rit tal-effeta. Meta s-saċerdot il-ministru li jkun qed jiċċelebra dik il-mamudija jagħmel sinjal tas-salib fuq waħda mill-widnejn u fuq il-fom biex it-tarbija jew dak li jkun ħajjitgħammed ma jdumx ma jisma' l-kelma ta' Alla, jilqaħħa u mbagħad ukoll ixandara. U tajjeb waqt li din ir-riflessjoni waqt din ukoll l-Ewkaristija niftakru f'dan il-mument fejn aħna irċivejna il-kelma ta' Alla. Bħal donnu Ġesu ma rridx li kulħadd jifhem il-kelma tiegħu illum, ma l-ewwel daqqatajn isu Ġesu rrid li kulħadd jifhem jew rrid jindirizza kategorija biss ta' nies u lil dawk biss rrid ifissrilhom din il-parabola. Ma ninsab ċert li mhux hekk, ma naħsibx li Ġesu jagħżel, il-kelma ta' Ġesu hija hemm għal kulħadd. Fil-verità Ġesu f'din il-parabola jikkwota lill-profeta Iżajija. Meta Iżajija mar biex jippriedka lil folla, imma dik l-istess folla kellha qalba qiebsa, bħal donnu ma rriditx tisma'. U min ma jkunx irid jisma' la jrid jaċċetta u lanqas jista' jifhem il-kelma ta' Alla, anke jekk din tkun imwassla lilna b'mod ċar, b'mod li jinftiem, jekk jien il-qalb tiegħi hija magħluqa, jekk jien ma niftaħx qalbi għall-kelma ta' Alla, allura ma nasalx biex nifhem, ma nasalx biex naċċetta. Allura l-istedina ta' Ġesu llum fl-Evanġelju hija biex nofrulu art tajba, art fejn iż-żarrija tista' tinbet, fejn tagħmel l-eruq u tħalli wkoll din iż-żarrija tikber u tħalli l-frott u l-frott ikun tajjeb. Fil-parabola tal-lum hemm ukoll xi ħaġa moħbija. Moħbija imma inħoss li hija neċessarja. Qed nirreferi għall-istennija. Meta nħarsu lejn in-natura, fin-natura hemm il-proċess tal-istennija u anke l-ħajja spiritwali. Bħal dik iż-żarrija illi fi skiet trid tikber. Meta tiżra ma jkollokx frott mal-ewwel, imma trid l-istennija. Għandna xi kultant naġġu il-proċess, xi kultant forsi nibbuttaw iż-żejjed u ma nħallux il-proċess ta' natura jieħu l-kors tiegħu. Ma nħallux il-proċess spiritwali jikber fina. L-istess l-Apostli ma femux kollox mill-bidu lil Ġesu, anzi għandna diversi eżempji fil-ħajja tal-Evanġelju fejn naraw lill-Apostli ma jifhmux fil-fatt Ġesu jgħidilhom kemm għandhom nissapportikom. Imma għandna bżonn aħna wkoll il-paċenzja, dan l-iżvilupp fil-ħajja tagħna li huwa neċessarju, l-istennija biex minn tifel insir raġel, insir bniedem matur u bekk inħalli lil Alla jaħdem hu ta' Alla. Ma nistax qatt nieħu post dan Alla, l-mod ta' kif jirraġuna hu mhux il-mod ta' kif nirraġuna jiena, imma l-kelma tiegħu b'xi mod jew ieħor jekk jiena nistenna, jekk jiena nħallija tikber fija, qed inħallih jaħdem hu. U allura jew nitolbu dan id-don tal-paċenzja, dan id-don tal-istennija biex Alla ikun Alla u jiena nirrispondih
bil-mod tiegħi, bl-iva tiegħi. L-buħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lejn minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u ta' knisem qazza kollha tiegħu. Il-qabis li lej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għat-qaddis u s-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex inti bibnek il-għażiż bħalma għoġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-lejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek ibarkuk għanenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, Ożanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal:
Ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, insandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sema tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontani tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Joseph u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Ma daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielża dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti rid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huwa mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbis kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitol. Walla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikonna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jibarikom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Torbu flimkien it-talba għażiża tar-Rożarju. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ellesejna u jqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twiet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Missierna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. U bżeta kuljum matina l-lum, għaffirna dubitna bħama naħfru mnuħati għalina, l-addaħanix fit tiġib iżdeħlisna mid-dinja amen.
Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imberka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, unina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana. Ġesu li twiet għalina rrid ikun ibentijek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sem. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. U bżonn ta' kuljum matina llum, għaffirna dubietna bħalma nafrom noħati għalina, għaddaħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-dinja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlopalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twiet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk il-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Issirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid kif is-sema da fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum, affirna dbietna bħala nafrom naħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk il-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltinatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum, affrilna dubietna bħala nafrom naħati għalina, la daħanix fit tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejnijak
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti jomna. Għalik jismat tal-tana Ġesu li twiet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubietna, eħlista min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment il-dawk il-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, għaffrilna dubietna bħalma naffrom noħati għalina, la daħanix fit iġib iżda nisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħelwa u tama tagħna. Slim għalik. Lilek ingħajtu li xaħna t-turufnati u li teva. Lilek itniedu aħna nilpu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejjem l-avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Orina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Und l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet għaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. U bżonn ta' kuljum matina llum, għaffrilna dubietna bħalma naffrom noħati għalina,
la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni amen. Islima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejnijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawt dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu qattar btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħarija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Ewgba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għaffilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. Nitol. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tal-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll
u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqnana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U wella li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U nimbirek Alla, nimbirek l-isem mqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb għaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirek għal-bira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha. Imbirek il-kluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe għarrus klassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali iwasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà, b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti, huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 24 1281. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi u saħħa.